L-apoloġija nofs qalb illi wassal il-Viċi Sindku tal-Labor fl-imqabba wara l-kumment sessist illi jagħmel fuq il-midja soċjali jidher li hija biżżejjed għall-Partit Laburista. Iddikjarat dan il-Malta Today meta fl-editorjal spjegat illi għall-Partit Laburista din l-apoloġija sfurzata li jagħmel Jonathan Dingley permezz ta' Facebook hija biżżejjed. Dan wara li b'mod pubbliku Dingley qabbel lill-kandidat tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ma' mara illi tħobb tissawwat. L-editorjal jispjega li meta tkellmu mad-deputat mexxej tal-Labor u l-MP Laburista Alex Agius Saliba surrealment huwa tenna illi minkejja li skont dan il-komment ma jirriflettix il-valuri tal-Partit Laburista, l-apoloġija hija biżżejjed u għaldaqstant mhux se tkun qed tittieħed azzjoni kontra Dingley. Jonathan Dingley kien sfurzat jagħmel dak illi skont sejjaħ apoloġija fuq il-midja soċjali u ftit wara stqar ukoll li se jkun qed jagħti paga ta' xarejn ta' viċi sindku lill-NGO illi tgħin lil dawk li jgħaddu minn vjolenza domestika, ċoe ftit aktar minn 400 euro. Dan il-komment xokkanti għal diversi reazzjonijiet fosthom anka mill-lobby tan-nisa illi fistqarrija iddikjaraw li l-Partit Laburista qed jiġġustifika l-indefensibbli bl-iskuża illi kliemu kienu metafora. Fejn anke insistew sabiex il-Labor ikeċċi immedjatament lil viċi sindku tal-imqabba. Dan hekk kif huma spjegaw illi l-mexxejja ta' pajjiżna għandhom jagħtu eżempju ċar u juru illi pajjiżna għandu tolleranza zero għal vjolenza domestika. Intant anke n-nisa Laburisti esprimew id-dispjaċir tagħhom dwar il-kliem ta' Jonathan Dingley u li ddeskrivew dan il-kliem bħala kliem inġustifikabbli. Iżda xorta il-Labor ma għamel xejn u żammu viċi sindku.